Kap 10. Tassew ngħidilkom. Min ma jidħolx fil-maqjel tan-naċ mill-bib, imma jaqbeż ġewwa minn naħa oħra, dak hu ħallielu brigand. Imma min jidħol mill-bib hu r-raj tan-naċ. Min ikun mal-bib lilu jiftaħ. In-naċ minn leħnu jisimgħu, u hu jsejjaħ in-naċ tiegħu waħda waħda bisimhom u joħroġhom barra. U meta joħroġ in-naċ tiegħu, huwa jmur qudiemhom u n-naċ jimxu warajh għax jisimgħu leħnu. Imma wara wieħed barrani ma jimxux, anzi jaħarbu minnu, għax leħen barrani ma jafuhx. Din il-parabbola qalilhom Ġesu, iżda huma ma fehmux x'rid jgħidilhom biha. Għalhekk Ġesu reġa' qalilhom: Tassew ngħidilkom li l-bib tan-naċ huwa jien. Dawk kollha li ġew sa issa qabli huma ħallelin u briganti, iżda n-naċ lilhom ma semgħuhomx. Jiena hu l-bib. Jekk xi ħadd jidħol ġewwa permezz tiegħi isalva, u jidħol u joħroġ u jsib fejn jera. Il-ħalliel ma jidħolx jekk mhux biex jisraq u joqtol u jeqret. Jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja u ħajja bil-kotra. Jiena r-raj it-tajjeb. Ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu. Il-mikri li mhuwiex ir-raj u li n-naċ mhumiex tiegħu jara l-lupu ġej u jħalli n-naċ u jaħrab, u l-lupu jaħtafhom u jxerridhom. Mikri hu u ma jħabbilx rasu min-naċ. Jiena ir-raj it-tajjeb. Jiena nara fin-naċ tiegħi u n-naċ tiegħi jarfu lili. Bħalma l-missier jaraf lili u jiena naraf lill-missier. U għan-naċ tiegħi nagħti ħajti. Għandi wkoll naċ oħra li mhumiex minn dan il-maqjel. Lilhom ukoll jeħtieġ li niġbor, u huma jisimgħu leħni, u jkun hemm merħla waħda, raj wieħed. Għalhekk iħobbni l-missier. Għax jien nagħti ħajti biex nerġa' noħodha. Ħadd ma joħodili, iżda jien nagħtiha minn rajja. Għandi s-seta li nagħtiha u għandi s-seta li nerġa' noħodha. Din hi l-ordni li ħadd mingħand missieri. Il-Lut reġgħu ma qablux bejniethom dwar dan il-kliem. Bosta minnhom qalu: Dan għandu fih xitan u qiegħed jewden. Għalfejn toqgħodu tisimgħuh? Imma oħrajn qalu: Dan mhuwiex kliem ta' wieħed li għandu xitan fih. Mela xitan jista' jiftaħ għajnejn il-omja. Imbagħad f'Ġerusalemm ħabtet il-festa tal-konsagrazzjoni tat-Tempju. Kienet ix-xitwa, u Ġesu kien miexi min-naħa l-oħra tat-Tempju fil-loġġa ta' Salamun. Il-Lut daru miegħu u qalulu: Kemm se ddum taqlalna ruħna? Jekk int il-Messija għajdilna ċaru tont. Weġibhom Ġesu: Għidtilkom u intom ma temnux. L-emejjel li nagħmel jien fisem missieri jiġdu għalija. Iżda intom ma temnux għax m'intomx min-naċ tiegħi. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom u huma jimxu warajja. U jiena nagħtihom il-ħajja ta' dejjem u huma ma jintilfu qatt u minn idejja ma jaħtafhom li ħadd. Missieri li ta'hom li u akbar minn kulħadd. U ħadd ma jista' jaħtafhom minn id il-missier, jien u l-missier aħna ħaġa waħda. Il-Lut reġgħu qabdu l-ġebel biex iħaġġruh, imma Ġesu qalilhom: Kien hemm ħafna emejjel tajba li jien urejtkom mingħand il-missier. Għalli ma emil minnhom tridu tħaġġruni. Wiġbuh il-Lut: Mhux għal xi emil tajjeb irridu nħaġġruk, iżda minħabba d-dawwa li dajt u għax int li m'intix ħlief bniedem qiegħed tagħmel lilek innifsek Alla.
Għalilhom Ġesu: Fil-liġi tagħkom ma hemmx miktub jiena qatt intom Allat? Issa jekk il-liġi ssejjaħ Allat lil dawk li waslitilhom il-kelma ta' Alla u l-Iskrittura ma tistax titħassar, mela lili l-missier ikkonsagrani u batni fid-dinja kif tgħiduli qiegħed tidgħaj għax għadtilkom li jien bil Alla? Jekk jien minix nagħmel l-emejjel ta' missieri temnunix, imma jekk qiegħed nagħmilhom, jekk ma temnux lili, għall-inqas emnu l-emejjel biex tkunu tafu tarfu li l-missier huwa fija u jiena fil-missier. Għal darb'oħra fiċċew li jaqbduh, imma ħarbilhom minn taħt idejhom. U reġa' mar in-naħa l-oħra tal-Ġordan fejn qabel kien hemm Ġwanni jgħammed u baqa' hemm. Kienu ħafna dawk li marru ħdejh u qalu: Ġwanni ma għamel ebda sinjal, imma kollu minnu kull ma qal Ġwanni fuq dan il-bniedem. U hemmhekk ħafna emnu fih.